75 jum wara l-vapur Lifeline ġie miżmum f'pajjiżna bl-ekwipaġġ b'kollox, il-Kaptan Olandiż Klaus-Peter Reisch mexxa protesta minn quddiem Kastilja sal-Qorti. Jakkumpanjaw lill-Kaptan f'din il-protesta kien hemm uħud mill-membri tal-ekwipaġġ tal-istess vapur. L-ekwipaġġ qed jipprotesta għal fatt li 75 jum wara li ġew miżmuma f'pajjiżna, l-awtoritajiet għadhom ma ġabux provi ta' aġir illegali min-naħa tal-Lifeline. Tul il-protesta, il-membri tal-ekwipaġġ libsu maskri buċuħ tal-Prim Ministru Joseph Muscat, il-Kanċellier Ġermaniż Angela Merkel u l-Ministru tal-Intern Taljan Matteo Salvini. Huma kellhom ukoll idejhom misbwajn b'żeba' ħamra, simbolu li l-mexxejja tal-Ewropa għandhom idejhom imċabsin bid-demm ta' dawk li tilfu ħajjithom fil-baħar riżultat tan-nuqqas ta' azzjoni min-naħa tagħhom. Il-każ imur lura għal Ġunju li għadda meta l-Lifeline inqabad f'nofs kwestjoni taħraq bejn Malta u l-Italja, hekk kif iż-żewġ pajjiżi rrifjutaw li jieħdu responsabbiltà tal-persuni salvati abbord dan il-vapur. Fuq il-vapur kien hemm 239 immigrant u l-Kaptan Olandiż flimkien mal-ekwipaġġ tiegħu għadhom għaddejjin bil-proċeduri fil-qorti. Il-każ reġa' ġie pospost għal Ottubru. Intant il-protesta nżammet sigħat biss wara li l-bord ta' Sea-Watch bagħtet ittra lill-Prim Ministru fejn żammitu responsabbli tal-imwiet li qed iseħħu fl-Ibħra meta dawn jistgħu jiġu evitati bil-ħidma tal-istess vapur. L-MV Sea-Watch 3 bħall-MV Lifeline jinsab miżmum mill-awtoritajiet Maltin skont il-bord mingħajr ġustifikazzjoni legali.